Fil-votazzjoni bikrija tas-sibt se jintużaw għall-ewwel darba l-erba' ċentri tal-votazzjoni għal dawk pożittivi għal COVID-19 jew fi kwarantina mandatorja. Fil-fatt matul il-jum tas-sibt jiġifier bejn is-seba' ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija se jivvutaw madwar 500 persuna f'dawn iċ-ċentri apposta. F'konferenza tal-aħbarijiet mill-Kummissjoni Elettorali, il-kap tal-Kummissjoni Elettorali Joe Camilleri qal li dawn iċ-ċentri fil-Life Sciences Park f'San Juan fil-parking ta' Smart City f'taqali ħdej l-Outdoor Gym u f'taxħajma fix-Xewkija Għawdex se jintużaw nhar is-19 ta' Marzu u s-26 ta' Marzu. Intqal li f'dawn iċ-ċentri se jivvutaw dawk li kienu pożittivi jew fi kwarantina bejn 12 u l-25 ta' Marzu. Peress li persuna tista tiddeċidi jekk kienet ivvaċċinata, tista ma tagħmilx l-14 il-ġurnata kwarantina. Ovvjament, aħna bħala kummissjoni ma nkunux nistgħu noqogħdu nsegwu daw it-tibdil differenti u għalhekk konna qabżajna li min jidħol bħala COVID jew kwarantina mit 12 tal-25 ta' Marzu, irrispettivament joħroġ b'dan il-proċess li jagħżel u kif joħroġ, irid jivvota f'dawn iċ-ċentri. Iċ-ċentri huma maqsuma fi tnejn, b'sezzjoni għal dawk fi kwarantina mandatorja, iżda mhux pożittivi għal COVID-19. Tima għal persuni bi kwarantina, dawk jaslu bil-karozza, jinżlu, jitlu, jivvotaw normali bħal ma kieku inti tmur f'any polling station, ovvjament iridu jġibu magħhom id-dokument tal-vot biex jippreżentaw ħajkun jista' jingħata il-ballet, jidħol fil-polling booth jivvota, kull votant ħaj jingħata lapes differenti, jiġri kull votant li ħaj jiġi jew ħajsib lapes mhux ħaj jkun qed juża lapes ta' ħadd ieħor jivvota kif il-lesti jidħol fil-karozza imur. Isir it-tindif tal-polling booth u jerġa' tidħol karozza oħra. Dawk li huma pożittivi għal COVID-19 mhux se jinżlu mill-karozza. COVID, il-karozza tasal saċ-ċentru. Il-persuna li hija COVID positive tibqa' fil-karozza tagħti d-dokument tal-vot lill-Assistant Electoral Commissioners li sa jkun hawn barra li jkunu libsin il-full PPEs, daw jiġibu l-ballet jagħtuha il-ballet u ovvjament kartuna fuq xi tkun tista' tikteb tagħmel il-preferenzi tal-vot bis-sigriet weħeda ġo l-karozza xin tkun tlesti titwi l-vot bħal ma nagħmlu s-soltu tagħtih lill-uffiċjali li sa jkunu hawn libsin il-PPE u d-diema jitfawa fil-kaxxa tal-voti u d-diem lej jisiz u d-diem il-votant innifsu. Is-Sur Camilleri qal li kull min ser jivvota f'dawn iċ-ċentri se jkun qed jivvota għall-kandidati ta' fejn hu reġistrat id-dokument tal-vot tiegħu. L-awċin li huma maqbuda f'Malta fi kwarantina jistgħu jivvutaw f'Malta wkoll u għall-kandidati ta' 13 il distrett. Għal ukoll li jekk sa jum l-elezzjoni jkun hemm il-bżonn li jinfetħu aktar ċentri hemm pjanijiet li jinfetħu tliet oħra madwar il-pajjiż. Il-Kummissjoni Elettorali se tkun ukoll qed tipprovdi anke trasport għal dawk li jkollhom bżonn biex jivvutaw f'dawn iċ-ċentri. Wieħed jista' jagħmel kuntatt mal-Kummissjoni Elettorali fuq 22 26 10 10.